Warretna flimkien mulej, keltek imqazza, fal-bwahda jinnaqad, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammar jintmulej, hemm jintejx fil-nur. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, nġbarna hawnhekk biex niċċelebraw l-Ewkaristija u jew għalhekk b'umiltà nitħejjew kif jixraq billi nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int salvazzjoni ta' min jittama fik, Mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Int għena tal-qaddisin kollha, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħ oħtna Rose Murphy. Nitolbu. O Alla, bil-grazzja tiegħek aħna minn ħżiena nsiru tajbejn u minn imsejkna nsiru ħienja, wettaq fina l-emejl u d-doni tiegħek biex kull min jikseb il-ġustifikazzjoni bil-fidi ma tonqsu qatt il-qawwa imma jibqa' sħiħ sal-aħħar b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, wara diskussjoni twila, Pietru qamu għalilhom: Ħuti, intom tafu li sa mill-ewwel jiem Alla għażilni minn fostkom biex minn fomm il-pagani jisimgħu il-kelma tal-Evanġelju u jemmnu. U dan xedu Alla li jara fil-qlub billi tom l-Ispirtu Santu bħalma taħ lilna. Ma għamel ebda għażla bejna u bejnhom, imma safilhom qalbhom bil-fidi. Mela issa għaliex iġġarbu lil Alla billi tridu tqegħdu fuqhom id-disċiepli madmad li la missirijietna u lanqas aħna ma flaħna nerfgħuh. Wara kollox, aħna nemmnu li bħalhom aħna insalvaw permezz tal-grazzja tal-Mulej Ġesu. Imbagħad waqa' skiet fuq il-ġemgħa kollha u għadu jisimgħu lil Barnaba u lil Pawlu jirrakkuntaw kemm sinjali u mirakli Alla kien għamel permezz tagħhom fost il-pagani. Meta waqfu huma, qam ġabu u qal: Ħuti, isimgħuni, x'mun qalilna kif Alla sa mill-bidu ħaseb biex jiġbor minn fost il-pagani poplu li jkun tiegħu. Ma dan jaqbel kliem il-profeti kif hemm miktub. Wara dan nerġa' niġi u nibni id-dar ta' David li ġġarfet, nerġa' ntella l-ħerba tagħha u nwaqqafha mill-ġdid biex ifittxu l-mulej il-bqija tal-bnedmin u l-ġnus kollha li fuqhom issejjaħ ismi, jgħid il-mulej, li jara f'dan kollu sa mill-qedem. Għalhekk jien ngħid li mhux ta' min idejjaqhom lill-pagani li jikkonvertu lejn Alla, biss nikbulhom biex jitbedu mill-ikel imniġġes, bl-idoli u miż-żwieġ ħażin, mill-laħam tal-annimali fgati u mid-demm. Għaliex sa mill-ewwel żminijiet kien hemm f'kull belt min ixandar il-liġi ta' Mosè u jaqra fis-sinagogi kull nhar ta' Sibt.
Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida. Għannu lil-mulej fl-art kollha. Għannu lil-mulej birku ismu. Xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. ħabru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-seb tiegħu, fost il-popli kollha l-eġubijiet tiegħu. Xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Ejdu fost il-ġnus, il-mulej isaltan, u iżom sħiħa id-dinja biex qatt ma titħarrek u li jiġġudika il-popli bis-sewwa. Xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Umu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu kif ħabbni missieri, hekk ħabbejtkom jien. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti. Kif jiena ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Il-bniedem mhux maħluq biex jgħix waħdu. Ħadd ma jista' jkun kuntent f'iżolament u x'hekk, aħna maħluqin biex ngħixu flimkien. Però fl-istess ħin eżiskuti tafu x'hekk li kull fenn ninġabru flimkien hemm ukoll ir-riskju u tiġri żgur li jkun hemm in-nuqqas taqbil. Għax ikun hemm opinjonijiet differenti. Però din mhix problema ta'. Anzi ħaġa sabiħa. Li jkun hemm opinjonijiet differenti huma bħad dawl tal-qawsalla. Id-dawl li jgħaddi minn ġo x-xita u x'jekk jinferex f'seba' kuluri, però ma jfissirx li l-kuluri tal-qawsalla huma dewwa xulxejn, hekk ukoll opinjonijiet differenti eżiskuti ta'. L-opinjonijiet differenti jisom il-kuluri tal-qawsalla li jagħmlu l-ħajja iżjed sabiħa. U fejn hemm is-sinċerità? Is-sinċerità eżiskuti li kultant il-bniedem tal-lum bieħħata. Fejn hemm is-sinċerità, ideat differenti mhux tal-li ma jġibux firda jew ma jagħmlux ħsara. Ideat differenti jarrikkixxu iktar lill-grupp li jkun eżiskuti. Jagħmlu iktar sabiħ lill-grupp. Jinħolqu l-problemi fejn hemm is-supervja. Fejn bniedem ma jkunx li biżżejjed jekk jinduna li m'għandux raġun, ma jkunx li biżżejjed biex jgħid m'għandix raġun, skużani. Naċċetta l-opinjoni ta' ħadd ieħor għax nintebaħ li aħjar minn tiegħi, x'hemm ħażin daqshekk. Allura il-problema mhux l-opinjonijiet differenti, laqas in-nuqqas taqbil, as such, il-problema tkun fejn hemm is-supervja. Is-supervja marda komuni ħafna llum u li tagħmel ħafna ħsar. Is-supervja mhux li jitlaqli ta'. Is-supervja li Alla ħares qatt naħseb li jien aħjar minn ħadd ieħor. Is-supervja hija l-ikbar għadu tal-imħabba eżiskuti. Għax il-bniedem superv ma jistax iħobb. Bl-Ingliż jgħidu if I look down on you u x'hekk, jekk jiena narak hemm misfel ma nistax inħobbok. U l-bniedem li ma jistax iħobb jitlef id-dinjità umana tiegħu kollha ta'. Eżiskuti, għax qed ngħidilkom dan.
Naħseb li min jisma' l-qudiesa ta' kuljum nittama li ħafna jagħmlu hekk u xek. Fil-qari li qegħdin nisimgħu bħalissa l-ewwel qari mill-Atti tal-Apostli qegħdin nisimgħu l-ewwel problema kbira li kellha taffronta l-Knisja tal-bidu. X'kienet il-problema? Il-problema kienet li l-ewwel insara kienu ġejjin mill-Lowt, kienu ta' fideludija oriġinarjament. U meta bdew jitgħamdu l-pagani, ġifi dawk li ma kinux Lowt, dawn riedu l-insara ġejjin mill-Lowt, riedu jobbligawhom josservaw il-liġi ta' Mosè. Il-liġi ta' Mosè mhix l-10 kmandamenti ta' l-10 kmandamenti huma l-liġi tal-Alla. L-liġi ta' Mosè kienu liġijiet li Mosè beda jagħti lill-poplu biex jgħinhom jgħixu aħjar il-liġi tal-Alla. U lil-Lowt matul iż-żminijiet baqgħu jżidu magħhom. Fi żmien Ġesu kien hemm fuq 600 liġi oħra. Uħud kienu tajbin ħafna, uħud kienu inqas tajbin, uħud kienu sempliċement mażra mon il-bniedem. U meta qamet dil-kwistjoni, il-Lowt insara rridu l-dawk il-Lowt dawk l-insara li kienu pagani josservaw il-liġi ta' Mosè, qamet kwistjoni kbira fl-insara tal-bidu. Però l-apposti nġemgħu fl-imkien u l-Ispirtu tal-Alla kien qed jaħdem fuqhom. U kif smajna llum Pietru jqum f'nofshom u jitkellem bħala l-ewwel Papa u jaslu għal deċiżjoni fl-imkien għax ma kienx hemm suppervja, ix-xewqa kienet li jwettqu r-rida tal-Alla, jarfu eżiskuti li le l-insara li ġejjin mill-pagani ma għandhomx bżonn josservaw il-liġi ta' Mosè, anzi li jkunu nsara, li jkunu mamda, li jgħixu l-Evanġelju huwa biżżejjed. U allura eżiskuti bekk il-fida nisranija bdiet tieħu l-identità tagħha dejjem aktar u ma baqgħetx sempliċement qisha fera tal-Ġudajiżmu, tar-reliġjon Ludija, ma bdiet qisha tistabbilixxi lilha nnifisha bħala fidi għalija li fiċ-ċentru tagħha hemm Ġesu. Fidi vera li ħadet ħafna mill-Ġudajiżmu, però li fuq kollox hija mibnija fuq Ġesu u l-kelma tiegħu. U eżiskuti dan li qegħdin ngħidu jinkurnaħ l-Evanġelju sabiħ tal-Ħaġib tal-lum. Kapitlu 15 tal-Evanġelju skont San Ġwan kemm hu sabiħ. Kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jien. Intom tafu x'jiġifieri. Li Ġesu jħobbna bl-istess imħabba li jħobbu l-missier ta' inkredibbli kuti qaf tirrifletti fuqha din hija xi ħaġa tal-ħaġeb. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Taħarbux mill-imħabba tiegħi, Jeżusuti, meta nidimbu, meta nagħmlu dnub, mhux Alla jaħrab minna ta' Alla jibqa' jiġri warajna aħna naħarbu minnu ħafna drabi. Ta' boloħ li aħna kemm nagħmlu żball, ibqgħu fl-imħabba tiegħi qed jgħidilna Ġesu. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti, ma Ġesu qed jurina kejf. X'inhi l-grammatika biex nibqgħu f'imħabbtu. Eżiskuti. Jiġifieri meta aħna nħarsu l-kmandamenti ta' Ġesu. Kmandamenti ta' Ġesu huma sempliċi ta' ħobb il-Alla u ħobb il-lajrek. Ħobbu lil xulxejn kif ħabbejtkom jien jgħidilna Ġesu. U x'hekk ma jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti kif jiena ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Mela meta aħna nħarsu l-kmandamenti ta' Ġesu eżiskuti, aħna nkunu f'imħabbtu. Araw mbagħad xejdilna. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ eżiskuti. Din l-aqwa waħda naħseb jiena. Il-ferħ ta' Ġesu jkun fina, mhux ferħ li tagħti d-dinja ta'. Il-ferħ li tagħti d-dinja jdum ftejt u josfor marrieħ u ħalli floku vojt kbir. Il-ferħ li jagħtina Ġesu huwa ferħ sħiħ li jibqa' l dejjem u li ma jfalli qatt. Qudiemna għandna din l-għażla. Jew nażlu il-kelma ta' Ġesu u nfittxu li ngħixuha u jkollna lil Ġesu f'qalbna li jimlina b'imħabbtu u nħobbu lil xulxejn u jkollna l-ferħ veru mhux mingħajr slaleb ta'. Normali f'din dinja li jkollna slaleb, imma jkollna l-ferħ veru jew nażlu l-ferħ tad-dinja. Ferħ irħis li jtir marrieħ u li jħalli floku vojt kbir fil-ħajja tagħna. L-għażli f'idejna.
Kjoġobkom qumu bil-wieqfa. Il-Mulej Ġesu jissejjaħ ħbieb tiegħu lil dawk li jħarsu l-kmandament tal-imħabba. Nitolbu lil Missier biex aħna nimxu wara Ibnu Ġesu fl-ubbidjenza mimlija ferħ għall-imħabba kbira tiegħu fil-waqt li ngħidu Mulej enna u salvana flimkien. Biex il-knejjes lokali jarfu l-ħtieġa tas-servizz ta' karità li l-Papa jagħti lill-Knisja Universali nitolbu Mulej enna biex il-paċi fid-dinja timbena fuq il-ħarsien tal-kmandament evanġeliku tal-imħabba nitolbu Mulej enna u salvana biex l-Arajjes jitħejjew tajjeb għas-sagrament ta' żwieġ li fih isiru ġbija tal-imħabba li torbot lil Kristu mal-Knisja tiegħu nitolbu biex aħna jkollna spiritu ta' ferħ u ottimiżmu fil-qadi ta' ħutna minħabba Kristu nitolbu Mulej enna. Nitolbu biex il-kelma tal-Alla ssib posta fil-qalb tagħna eżisuti biex fil-gruppi tagħna u kull fejn niltaqgħu ma nkunux supervi, ma naħsbux li aħna aħjar minn ħaddieħor, imma nfittxu l-verità b'umiltà, b'rispett, b'imħabba lejn xulxejn biex jekk ikun hemm l-għaqda, ikun hemm il-ferħ, ikun hemm l-imħabba li jagħtina l-Mulej u fejn hemm l-imħabba mill-paċi tal-qalb. Nitolbu għal ħafna ħutna li jsegwu dil-quddiesa mod speċjali anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk il-ħafna li jitolbuna nitolbu għalihom u dawk li huma jeħtieġu t-talb tagħna mod speċjali persuni għaddejjin minn xi mument mudlam fil-ħajja, minn xi depressjoni, minn xi mart mentali, biex ma jaqtgħux qalbhom isibu l-imħabba tagħna u s-sapport tagħna u fuq kollox jintrabtu mal-fidi mal-imħabba tal-Alla. Ħanieqfu ftit mumenti fi skiet, inkomplu nitolbu kollha l-Papa il-jum mhux hekk biex il-Mulej jmexxih dejjem aktar fit-triqat li hu jridu u jmexxi l-Knisja tiegħu f'fedeltà, fidi kbira, b'kuraġġ skont il-qalb ta' Ġesu. Fi skiet ejjew nofru t-talba tagħna lill-Mulej minn idejn Marija. Aħna nroddulek ħajr u nfaħruk Missier Qaddejs għaliex Ġesu Kristu ibnek ħabna bl-istess imħabba li bija ħabbejtu inti meta glorifikajtu fil-misteru tal-għid. Bi Kristu siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-mowm bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddejs li sejrin inġeddu inti ressaqtna lejk u tajtna sem min natura tiegħek Alla wieħed u loli għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti għarraftna bi Kristu siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem
nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. Wara s-sagrifiċċju u l-mewt tiegħu u qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja, bla eda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jaqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Għaddejs, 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 mulej, Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Illum qegħdin nitolbu mod speċjali għal ruħoħna Rose Murphy. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli Santa Rita ta' Kaxxja llum il-festa tagħha u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina
u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula da li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidejl lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u alla kbir mulejn tal-għaloni sultan qawwi tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li
ونبيرك مولاي عالدين ونبيرك لسم قديس ليك هللويا هللويا. Dummi kiel attart saċerdot fama ta' qdusija u xekk il-fdalijiet tiegħu jinsabu hawnhekk ta' pinu, kien iħobb jgħidilna nitolbu l-mulej biex jeħlisna mill-atteġġjament ta' do gooder, kien jgħidilna do gooder li rrid nippreżenta li l-nifsi dejjem aħjar minn ħadd ieħor, aqwa minn ħadd ieħor. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum jagħtina s-sinċerità u l-umiltà. L-umiltà mhix low self-esteem ta'. L-umiltà hija l-kuraġġ li tkun sinċer. Il-kuraġġ li meta għandi raġun, naħseb li għandi raġun ma minn ma nimponi fuq ħadd ieħor, u meta m'għandix raġun ikolli l-kuraġġ biżejjed biex ngħid sorry żbaljajt m'għandix raġun. Kemm ħaġa sabiħa, kemm attitudni sabiħa, kemm għandna bżonna fid-dinja tagħna, nitolbuh bil-qalb il-mulej biex hekk iżommna dejjem maqudejn, hekk fil-imħabba ta' xulxin, nqumu bil-wieqfa u ngħidulu grazzi bil-qalb u jaħfrinna ta' kemm il-darba nisbaljaw fir-relazzjonijiet tagħna flimkien. Ngħidu bil-qalb, grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Ieqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Siedna. Ħanejdu issa 3 Ave Marijiet f'ġieħ 3 ijiem lil ġisem Tomna Marija dan fil-qabar, ejjew ngħiduha b'din l-intenzjoni llum biex Omna Marija tallimna ir-rispett u l-imħabba lejn xulxejn. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Għalek ja sultana tas-sema Marija, int bista matana, int qawwa tar-ruħ, bil-grazzja mimlija, kull waqt insejħulek, bil-ħrara ngħidulek, fis-sija ta' dmuħ, int laxqa tas-sema, ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' min ħalqek, bik mimli kull żmien.